L-għadiet volontarji reġistrati f'Malta u Għawdex se jgawdu minn fond ta' 3 miljun euro li tħabbar bħala parti mill-pjan ta' reġenerazzjoni ekonomika li ħabbar il-Gvern din il-ġimgħa. L-għadiet volontarji se jkunu jistgħu japplikaw għal dawn il-fondi minn nhar it-Tnejn illi ġej. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Edward Scicluna u s-Segretarju Parlamentari Clifton Grima iddeskrifew dan il-fond bħala wieħed li se jtaffi l-impatt li l-pandemija COVID-19 ħalliet fuq dan is-settur. Is-Segretarju Parlamentari qal li dan huwa l-akbar investiment dirett li qatt sar fis-settur li jagħmel xogħol imprezzabbli fil-komunità. Dr. Grima qal ukoll li issa huwa d-dmir tal-Gvern li l-isfidi li jaffaċċjaw dawn l-għaqdiet jibdilhom f'opportunitajiet. Il-Kunsill diġà jaħdem flimkien mas-Segretarjat Parlamentari, eventwalment anke mill-Ministeru tal-Finanzi għal dak li huma numru ta' sezzjonijiet ta' informazzjoni li ħajkunu din isiru għas-settur tal-volontarjat u dan sabiex propju nassiguraw illi kemm jista' jkun ikonna firxa wiesa ta' għaqdiet volontarji u hemmhekk inkunu qegħdin naraw illi ngħinu dawn l-għaqdiet illi ħafna drabi kif qal tajjeb anke l-Ministru Scicluna ikunu din jagħmlu xogħol illi huwa importanti ħafna. Il-Ministru Edward Scicluna deskriva dan il-fond bħala l-uniku wieħed tax-xorta tiegħu li nħoloq għal dan il-qasam biex jgħinu joħroġ mill-effetti tal-pandemija COVID-19. Hawn żied jgħid li l-flus qegħdin hemm biex jintużaw mill-NGOs wara illi t-talba għall-għajnuna mill-istess settur intlaqet mill-Gvern. U allura se ngħinu dawk il-voluntary organizations li huma committed ma' full-time u anka part-time as their first job. Se naraw li nkunu konsistenti mal-kriterji tal-Malta Enterprise imma mbagħad naddattawhom, nitwikjawhom għal dan is-settur. Noel Camilleri, iċ-Chairman tal-Kunsill għall-Volontarjat qal li talba tas-settur intlaqet mill-Gvern u issa se jassiguraw li dawn il-fondi jitqasmu b'mod ġust. Dan fost l-oħrajn billi jkun hemm sezzjoni ta' informazzjoni biex meta l-għaqdiet japplikaw għal xi fondi ikunu disponibbli fi żmien raġonevoli. Camilleri appella biex is-settur jibqa' maqut u jkompli jissaħħaħ u jingħata ir-rikonoxximent illi jistħoqlu. Huwa qala b'appell għall għaqdiet volontarji. L-settur għandu jibqa' dejjem maqut u dejjem wara dan il-Konsill li huwa il-vuċi propju tal-settur. Ħalli hekk flimkien dak li huwa mixtieq mill-soċjetà ġenerali tingħata u hekk ukoll ikun hemm is-sapport importanti biex dan is-settur ikompli jissaħħaħ u jingħata rikonoxximent xieraq. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.